Ġbarna għawnek il-lejla, biħġarna, tant nies, mux bis minn ħazzabbari manka minn diversi rħula u blitta Malta, okkażjoni sabiħa fejn is-sena tliet snin ma naraw din ix-xena, għalhekk inroddu ħajr lill-Marija talli ġabritna l-darb'oħra flimkien, u jara nibqgħu niltaqgħu kull sena din l-okkażjoni. Se nimxu din il-mixja, mixja ferriħija, ma wkoll forma ta' purċissjoni jew ta' pellegrinaġġ. Se nitolbuha, se nifirħu magħha għaliex hija mudell għalina. Kemm għandna bżonn ikollna lilha bħala l-mudell li fuqha nfasslu ħajjitna. Ħalli b'hekk inkunu nixbħuha billi bħala nagħmlu dak li jitlobna binna Ġesu. Għalhekk ejju nsellmula bil-qalb. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amme. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amme. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amme. Inselmu l-kull minn qiegħed hawnhekk u kemm qed isegwina permezz tal-mezzi tax-xandil fosthom tal-wan, ħalli b'hekk huma wkoll jistgħu minn djarhom isegwu dan l-avveniment tal-lejla. Fakkar il-ewwel parti tal-purċissjoni jingħad fiha r-Rużarju għal min jixtieq jissieħeb magħna. Viva l-Madonna tal-Grazzja! Fuq għolija sabiħa, imdawra bil-ħdura, miksija u mżejna bil-win ta' kull sura, imdija li teleb id-dawl tan-natura. Din l-għolija ta' qalbi marufa b'żabbar, o kemm jixraq ilha tissejjaħ sabbar. Li minna Marija f'kull żmien xerret ħdar.
jekk f'niket jekk dwejja, fil-aks jew fil-hemm, f'taqbit mal-edewwa jew f'biki tad-demm, mhux dejjem Marija li tbiegħet kull hemm. O ħelwa Madonna, tal-grazzji sultana, minn żmien imbiegħet ix-xjuħ tagħna, tagħmilhom fik qiegħdu bħal omhom setana. Dik l-għolja xemxija li ntaħkem bil-ħlewwa, imbidlet fawwara li timla bis-sewwa, u minna jixorbu sew ħbieb kif edewwa. U xħin tkun għaddejja mit-toroq sbieħ tagħna, bid-daħka fuq f'ommok intasses madwarna, sabiex erq il-għadu li jidħol ġo djarna. Marija, Marija, u x'isem sabiħ, int baħar ta' grazzji, ta' fidwa u mistrieħ, int laxqa ta' qlubna, ta' ġensna kbir ġieħ. Berkilna Madonna, l-Ażiż pajjiż tagħna, imdawwar bil-ġonna u int f'nofsu sultana. Viva il-Madonna tal-Grazzja, laxqa taż-żabbarin u l-ozza tal-Maltin. O Maria fawwara tal-grazzji, o mħanina ta' seta' snawija, isma l-anja ta' ġieħa faħrija, li minn qalbna omtana natu. Oh.
Senejdu flimkien din it-talbis sal-lomna Mari tal-Grazzja. O Marija, teżorira tal-Grazzji kolla, għajn ta' perseveranza għat-tajbin u tantima u maħfra l-bidinbin. Dawl fil-er u serħan fit-taħbit tal-ħajja. Saħħa u fejqana l-morda, iqaf miejjint nitolbu, f'kull tfixkil li nsibruħi fih, u għatini l-Grazzja li tantan dibżon. Gbar u blat u mal-favuri li urejt kull zmin li jinmin lejke jirrikorra. Inti ħlist kemm il-darba li l-missirijietna fit-taqbid u ħlistom minn leħre xedewa. Ħares li li u lilna u kol nitolbu minn da kollu li jifixkilna f'din il-ħajja wara mewtna daħħanna fil-glorja tijek għal-dejje. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.